Wara l-kontroversja li nqala dwar bintu Adriana Zammit ftit tal-ġimgħatilu meta kien żvelat li ngħatat kuntratt ta' 20,000 ta' euro għal konsulenzi qabel biss kienet gradwat, issa Jasmine Zammit reġa' sapruħu fl-aħbarijiet. The Shift News żvelat li lit il-lemenija tal-Ministru Ian Borch kienet jonsob illegalment u saħansitra ppubblikaw immaġini tal-istess Zammit li nqabad fil-fatt. Madankollu bħalma jagħmlu dejjem il-Ministri Laburisti kull darba li xi ħadd qrib tagħhom jinqabad jikser il-liġi, iffaċċjat b'mistoqsijiet dwar x'azzjoni sejħu issa Ian Borch wieġeb b'dan il-mod. Jidher illi hemm ovvjament issa investigazzjoni mill-Pulizija u tiddeċiedi l-ġustizzja mhux jien. U mis-sozja allura issa x'azzjoni se jkun qed jieħu fil-konfront ta' Jasmine Zammit, il-Ministru wieġeb bil-mod tipiku tiegħu. Qed tikkonferma li hu. Ġifieri x'nagħmel nitfgħu l-infern jew issa il-Pulizija nieħu passi mela jiena l-Pulizija hija issa l-Pulizija il-Pulizija issa jekk għamel xi illegalità, ovvjament tkun qiegħda tieħu l-passi tagħha u l-ġustizzja ma tħares lejn wiċċ ħadd mhux hekk. Din mhix l-ewwel darba li Zammit sapruħu fl-aħbarijiet, ħafna jiftakru kif l-ex coach tal-futbol kien daħal f'kontroversja meta l-ex attakkant Daniel Bogdanovic kien inħeles mill-arrest fil-ħin biex jilgħab logħba futbol bl-allegazzjonijiet fil-medja jkunu li kien Zammit li manuvra biex il-plejer jinħeles malajr. Min barra dan, ftit tal-ġimgħat ilu, Zammit reġa' spiċċa fil-gazzetti wara li bintu ingħatat kuntratt mas-Siċ qabel biss ingħatat il-warrant biex kif feġġet informazzjoni dwar dan fil-medja it-tfajla riżenjat mill-kariga. Iżda jidher li minkejja dan kollu il-Ministru komdu jkollu miegħu persuni bħal Jasmine Zammit.